Deputati nazzjonalisti komplow jgħidu li mhuwiex mertu tal-Partit Laburista li Manuel Island se ngħata lura lin-nies. Il-Gvern ħabbar fl-aħħar jiem li l-Konsorzju Midi aċċetta l-offerta tiegħu biex jitwaqqa' il-ftehim b'konċessjoni ta' 99 sena li kien sar minn Gvern Nazzjonalista 26 sena ilu. Wan jistaqsa lid-deputat tal-Oppożizzjoni barra l-Parlament dwar dan. Manuel Island żgur mhux qed jingħata lura lill-poplu grazzi għall-Gvern Laburista. Ġaw ċibdin id-domanda staqsejtuni dwarha. Żgur li mhux grazzi għall-Partit Laburista. Dan fil-waqt li deputati oħrajn tal-Partit Nazzjonalista qablu mal-kap Alex Borg li din ibiss eżerċizzju ta' propaganda mill-Gvern. Bieraħ il-kap tal-Oppożizzjoni qal li Manuel Island lura lin-nies hija biss propaganda tal-Gvern. Taqbel miegħu inti? Il-Labor jagħmel minn kollox għall-propaganda. Jidher li l-Partit Laburista tjuża iva bħala propaganda favorih. Oħrajn għażlu li ma jwieġbux għall-mistoqsija li għamlilhom il-ġurnalista One News. Fost dawn kien hemm l-eks kap nazzjonalista Bernard Grech li f'Mejju tas-sena l-oħra kien qal li hija ħolma sabiħa li Manuel Island issir park nazzjonali iżda hemm obbligi kuntrattwali.